Il-Gvern nieda proġett fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli bl-isem ta' Pannelli Bla Bejt, skema li se twassal għall-installazzjoni ta' 4,000 pannell fotovoltaiku fuq 10 ġibjuni tal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma madwar pajjiżna, filwaqt li se tiftaħ opportunità ġdida ta' investiment sostenibbli għal madwar 500 familja li m'għandhomx aċċess għal saqaf privat. It-tnedija saret mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mal-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja li ppreżentaw din il-viżjoni trasformattiva li tpoġġi lill-familji Maltin fiċ-ċentru ta' tranzizzjoni ekoloġika tal-pajjiż. Il-Ministru Dalli enfasizzat li kull investiment f'enerġija nadifa u pass konkret lejn trasformazzjoni sostenibbli. Dejjem rajna li huma dawk il-proġetti li lilna bħala pajjiż jistgħu jagħmluna ħafna iktar reżiljenti. Issa meta ngħid reżiljenti fis-settur tal-enerġija b'mod partikolari huwa kif aħna min-naħa tagħna jista' jkollna inizjattivi differenti li lilna dejjem jistgħu jagħmluna iktar awtonomi fil-mod ta' kif tiġi ġġenerata l-enerġija. U hemmhekk fejn jidħol b'mod partikolari ir-rinnovabbli. S'issa f'pajjiżna ir-rinnovabbli huma aktar il-pannelli solari kif qegħdin naraw hawnhekk. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri saħaq fuq l-element ta' ġustizzja soċjali tal-inizjattiva filwaqt li nnota li din l-iskema tkisser il-barrieri tradizzjonali fl-aċċess għall-enerġija rinnovabbli. Proġett ambjentali illi wkoll ħajjin anke fl-enerġija tal-pajjiż u li minnu jgawdu n-nies huwa mod perfett kif minnu jgawdu l-Maltin u Rawġin. Aħna għandna track record ta' kontijiet baxxi, però wkoll track record li minnhom ukoll fejn jidħol speċjalment enerġija nadifa dal-pajjiż għamel qabża ta' ġgant. U allura noħu pjaċir b'din il-kollaborazzjoni nagħmlu bejnietna għaliex finalment se jgawdu l-Maltin u Rawġin. Għaldaqstant il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja spjega li l-parteċipanti ma jkollhom l-ebda responsabilità operattiva dan għaliex il-korporazzjoni tieħu ħsieb kull aspett mill-installazzjoni sal-manutenzjoni u l-ġestjoni ta' dħul. Din l-inizjattiva tirrappreżenta pass strateġiku ieħor fil-vjaġġ ta' pajjiżna lejn futur aktar sostenibbli, inklusiv u innovattiv filwaqt li jkompli jsaħħaħ il-ħarsien mibnin fuq il-pilastri tal-Viżjoni Malta 2050.